Il-ħamis filgħodu ġie ffirmat l-ewwel ftehim kollettiv fuq 6 snin bejn il-Union tal-Għalliema l-Emjuti u l-Istitut tal-Edukazzjoni bilan li jitjiebu l-kondizzjonijiet ta' dawk li ta' kuljum imissu ma' dan l-istitut biex ikompli jassisti fl-espansjoni tas-settur edukattiv. L-Istitut għall-Edukazzjoni fetaħ il-bibien tiegħu fl-2015 u joffri għadd ta' kursijiet fuq livell ta' baċellerat u livelli aktar avvanzati għal dawk li diġà qegħdin jew inkella jixtiequ jidħlu fis-settur edukattiv ta' pajjiżna f'karrieri varji minn għalliema sa kapijiet tal-iskola. Sissa diġà gradwaw il-fuq minn 400 student bi kwalifiċi differenti fil-waqt li bħalissa l-istitut għandu aktar minn 300 studenti. Il-kap eżekuttiv tal-Istitut tal-Edukazzjoni Joan Grima spjegat kif dan il-ftehim ifisser rikonoxximent tal-ħidma li jagħmlu l-professjonisti fih dan l-istitut ta' kuljum. Dan huwa ftehim importanti ħafna. Dal-ftehim kollettiv huwa l-ewwel wieħed għalina ta' dan l-istitut u li jippoġġina fuq il-mappa ta' istituzzjonijiet li ħajibqgħu jeżistu u x-xogħol kollu ta' dawn l-impjegati li issa ħankunu qed nagħlqu istituzzjoni ħatala 10 snin is-sena li ġejja huwa importanti huwa rikonoxxut. Il-President tal-MUT Marco Bonnici stqar kif dan il-ftehim u wieħed storiku hekk kif jinkorpora fih il-gradi kollha ta' dawk li jaħdmu f'dan l-istitut. Bonnici sostna kif dan il-ftehim qed jagħti garanzija lil ħaddiema kollha għal kundizzjonijiet tax-xogħol aħjar u pakkett finanzjarju mtejjeb. Segretarju Permanenti fil-Ministeru għall-Edukazzjoni Matthew Vella innota kif dan il-ftehim jirrappreżenta trasformazzjoni li bħalissa għaddej minnu s-settur edukattiv pajjiżna. Hawn semma kif ftit xhur oħra se tiġi varata l-Istrateġija Nazzjonali għall-Edukazzjoni l-ġdida li nibtet minn dawk li ta' kuljum imissu mal-qasam. Il-Ministru responsabbli Clifton Grima innota kif dan l-istitut qed iħalli l-frott tiegħu hekk kif is-settur edukattiv qiegħed jara professjonisti li tħarġu f'din l-entità. Grima nfasizza l-importanza li s-settur edukattiv isegwi viżjoni strateġika li tħejji s-settur għall-futur u qal kif dan il-ftehim mhux xi wieħed iżolat. Allura l-fatt li llum ġie ffirmat dan il-ftehim kollettiv jawgura anke bent tajjeb għal ftehim kollettiv li hemm tiġi negozjat dak li għandu xaqsam bħala MCAST, dak li għandu xaqsam bħala ITS u anka il-ftehim settorjali illi ħajkun qiegħed jara żgur mhux forsi titjib sostanzjali u konsiderevoli f'dak li huma l-kondizzjonijiet għall-edukaturi tagħna.